From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-lum l-24 ta' wissu qegħdin nagħmlu il-festa tal-Apostlu San Bartilmew illi San Ġwan jgħidilna illi fl-ewwel laqgħa li kellu miegħu Ġesu qallu diġà rajtek taħt is-siġra tat-tin. Is-siġra tat-tin skont xi profeti kien il-post privileġġjat fejn wieħed fil-kwiet jirrifletti fuq il-kelma tal-Alla. U allura kemm għandna bżonn anki aħna fil-Knisja ikollna ħafna iktar siġar tat-tin b'mod figurattiv illi insibu spazju ta' ħin u ta' post biex nirriflettu fuq il-kelma ta' Alla. U allura innaqsu ftit mill-ritmu sfrenat tal-ħajja tagħna. Ħalli nkunu nistgħu nistaqsu kif nista' nkun dixxiplu aħjar ta' Kristu. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa ħuti ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk u natuġġieħ. Irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier, int li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina, int li tneħħidnu bit-tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli, Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għawi fina mulej dik il-fidi li ħeġġet lill-Apostlu San Bartilmew biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja mqazza tkun għall-ġnus kollha sagrament ta' salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. F'dak iż-żmien l-anġlu ġie jkellimni u qalli: ejja nurik l-Arusa, Mart il-ħaruf, u ħadni fl-ispirtu fuq muntanja kbira u għolja u rini l-belt il-qaddisa, Ġerusalem, nieżla mis-sema mingħand Alla bil-glorja ta' Alla fiha. Tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża, bħal ġaspru jleqq daqs il-kristall. Għandha ħajt kbir u għoli, bi 12 bieb fih, u 12 l-anġli fil-bibien li fuqhom hemm miktuba l-ismijiet. L-ismijiet ta' 12 tribù ta' wlied Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu għan-naħa tal-Lvant, 3 għan-naħa tat-Tramuntana, 3 għan-naħa ta' nofsinhar u 3 għan-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 pedament li fuqhom hemm 12 l-isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Ħbibek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Ħbibek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Kull ma milt il-ordlok ħajr mulej u ħbibek iberkuk. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu flimkien. Ħbibek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Huma jarfu lil bnedmin il-qawwa tiegħek u l-ġmiel glorjuż tas-saltna tiegħek. Saltnatek is-saltna taż-żminijiet kollha u l-ħakma tiegħek minn nisel għal nisel flimkien. Ħbibek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Ġust il-mulej fl-inġiba tiegħu kollha twajjeb femilu kollu. Qrib il-mulej lej jkun min isejjaħlu, lej kull min isejjaħlu fis-sewwa flimkien. Ħbibek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Rabbi, inti li bent Alla, inti is-Sultan ta' Iżrael. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Filippu sab lil Natanael u qallu: sibna l dak li fuqu kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti. Ġesu ta' Nażaret bin Ġuseppi. Qallu Natanael: tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret. Ejja u ara, wieġbu Filippu. Meta Ġesu ra lil Natanael risaq leh qal: hawn hu Iżraeli li jistħoqlu dan l-isem. Ma hemm ebda fih. Natanael staqsih: Rabbi, kif sir tafni? U Ġesu wieġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma kellmek Filippu. Ġesu wieġbu: Rabbi, qallu Natanael, int li bent Alla, inti s-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu: hija temmen għax għedlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin. Għattara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: fis-sewwa ngħidilkom, għattaraw is-sema miftuħ u l-anġli tal-Alla niżlin u tilgħin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kif għadna llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' dan l-Apostlu San Bartilmew jew San Bert kif jirreferu għalih ħafna. Lil dan l-Apostlu nsibuh dejjem fil-kumpanija tal-Apostlu ieħor ta' Filippu. Tradizzjonalment ukoll huwa l-istess persuna li San Ġwan jirreferi għalih kif smajna fil-Vanġelu tal-lum bl-isem ta' Natanael. Dak Natanael li rew ir-reazzjoni tiegħu meta Filippu qallu
li kienu sabu lil dak li kienu kitbu fuqu, Mosew il-profeti lil Ġesu ta' Nazaret, reazzjoni ta' Natanael kienet waħda ta' dubju. Tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazaret? Imma Ġesu mill-ewwel mument li iltaqa' miegħu taħ l-isbaħ ċertifikat. Bniedem li ma hemm ebda fih. Ġesu allura irrikonoxxa l-onestà, il-ġenwinità ta' dan il-bniedem, illi maħbiex dak li ġenwinament kien qiegħed iħoss. Bniedem li esprima opinjoni sinċira għal dak li kien jemmen. Però meta rrealizza għaw il-kobor tiegħu li kellu żball ammettih. Għaraf u ammetta li dan Ġesu ta' Nazaret kien verament li ben ta' Alla u s-Sultan ta' Izrael. Mhux faċli tammetti li tkun żbaljajt. Ma tkunx trid toħroġ ta' ħmar. Tbaxxi lilek innifsek. Jeħtieġ allura ġenerożità kbira tal-qalb u tal-ispirtu biex aħna narfu meta niżbaljaw. Biex narfu li l-opinjoni tagħna dwar xi persuna jew post kienet biss riżultat ta' xi preġudizzju aktar milli mir-realtà. L-onestà u l-ġenerożità tal-qalb ta' Natanael jistgħu allura jkunu ta' aspirazzjoni kbira lina f'dan il-jum tal-festa tiegħu. L-aħħar kelma tal-Evanġelju però tingħata lil Ġesu, mhux lil Natanael. Tieħu l-forma ta' dik il-wiegħda meraviljuża ta' Ġesu. Qatt tara ħwejjeġ akbar minn dawn. Qatt tara s-sema miftuħ u l-anġli talla niżlin u tilgħin fuq bin il-bniedem. Jista' jkun li jkollna idea ċerta ta' Ġesu. Forsi anki ċerta apprezzament tiegħu bħal Natanael. Però Ġesu jassikurana li hemm ħafna aktar x'niskopru, x'naraw u x'napprezzaw. Fir-relazzjoni tiegħu ma' Ġesu, fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu, aħna qegħdin dejjem biss fil-bidu tar-vjaġġ. Dejjem hemm affarijiet akbar x'niskopru naraw. Basta nkunu nafu nagħmlu bħal Bartilmew l-ewwel pass, nieħdu l-ewwel deċiżjoni u naċċettaw l-istedina. Ejja u ara. Ma hemm xejn li jista' jieħu post il-laqa personali tagħna ma' Ġesu. Mingħajr dan l-inkontru personali, Natanael kien jibqa' xettiku. Ma kienx jirnexxielu qatt jiskopri li jiltaqa' ma' Ġesu u jsir dixxiplu. Ħuti eżis, ejjew inresqu it-talbiet tagħna lill-Alla li jagħti ħajja għal dejjem lil kull min joffri ħajtu għall-imħabba. Nitolbu u ngħidu, o Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. O Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. Għall-Papa, l-Isqifijiet u s-Saċerdoti biex fit-talim tagħhom tidher dejjem l-awtentiċità tal-fidi li għaddewlna l-Apostli nitolbu. O Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. Għall-popli li qed jiżviluppaw biex fil-waqt li jħabbirku ħalli jieħdu drittijiet tagħhom, jevitaw il-ġlied u l-vjolenza nitolbu. O Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. Għall-insara persegwitati biex it-tifkira tal-martri tqawwi fihom it-tama li l-batija tagħhom hija żerrija ta' nsara ġodda nitolbu. O Alla tal-Apostli u l-Martri ismana. Għal din il-komunità nisranija biex teleb it-tentazzjoni ta' Kristjaneżmu komdu u tibqa' dejjem tiġġedded fid-dawl tal-Evanġelju nitolbu. O Alla tal-Apostli u l-Martri ismana.
Tkun imbierek u Alla li tqawwi lil kull min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik. Għamel li mal-Apostlu San Bartilmew aħna nistqarru dejjem il-fidi tagħna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex nagħtu ġieħ lill-Apostlu San Bartilmew fil-festa tiegħu u bit-talb tiegħu naqilgħu l-għajnuna tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem. Ma stmerrej, ma tħallix waħedha il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jraġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġlu l-qawwiet kollha tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibatiħa il-ħobs, radlek il-ħajr, birku, qasmu, taħ li dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġarat il-ħajr, taħ li dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek,
nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna li nalkoll nitolbu kwati li wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza Ommalla Marija, mal-Arustaħa San Giuseppe, mal-Apostlu San Bartilmew u l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikull li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Iddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba, fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek ħallilkom islim natikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina il-paċi. Ħallini qatt ninfired minnek. Danu il-ħaruf talla danu li neħħidnu bit-tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem li tajtna fil-festa tal-Apostlu San Bartilmew insibuh ta' għajnuna issa u għalli ġej. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla dejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesenna u wieqaf magħna
Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma orina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misteru tal-feh nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim għalik ammen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma orina li inti jomna li kisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li iktar li jeħtieġu ħniena tiegħek. Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubijiet ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li iktar li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnijena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Bissirna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, warina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Għal-intenzjoni tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu u jumma fil-paċi. Amen. Letanija Lauretana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Bissir etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla tebba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob
Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju imqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int li l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-fidi, warus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija tal-qaddisin. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turroccu. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. San Bartilmeu Apostlu. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu,
imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.